Il-Maġistrat Rachel Montebello ġiet assenjata mill-Prim Imħallef biex tmexxi l-każ fil-konfront tal-imprenditur Jorgen Fenek. Dan wara li l-kumpilazzjoni tax-xhieda f'dan il-każ li kellha tibda tinstemma l-erba' filgħodu qudiem il-Maġistrat Nadine Lija ġiet posposta. Isem Nadine Lija kien ittella bil-polza nhar it-tnejn li għadda wara li jumejn qabel Jorgen Fenek kien tressaq il-qorti għall-ewwel darba. Minkejja li l-partijiet kollha kienu preżenti barra l-awla numru 25, l-awla baqgħet ma nfetħitx u kien għal-ħabta tad-9 ta' filgħodu meta l-avukati tal-partijiet qalu li għadhom kemm ġew infurmati li s-seduta ma kienitx se ssir. Ftit tal-minuti wara sar magħruf li l-Maġistrat Lija astjeniet milli tisma' l-każ u għalhekk kien hemm bżonn li jiġi assenjat maġistrat ieħor. Nies fiċ-ċriki legali staqsew kif il-Maġistrat Lija ma rrakkużatx ruħha minn jedda u immedjatament iżda ħadet din id-deċiżjoni wara li kienu saru żewġ rikorsi, wieħed mill-parti ċivili u ieħor mid-difiża ta' Jorgen Fenek. Fil-fatt kemm l-avukati tal-familja tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kif ukoll l-avukati ta' Fenek resqu rikorsi separatament jitolbu biex il-Maġistrat Lija tirrikuża ruħha għaliex hija mart it-tifel tal-avukat tal-Prim Ministru Paolo Lija u għalhekk allegaw konflitt ta' interess.